ħafna jaħsbu li għax tikol healthy huwa biżejjed biex titlef ix-xaħam. U dan huwa żball komuni u żball li anka jifrustra lil ħafna nies in the long run. Għaliex? Illi inti taqta l-imbarazz li taqta ħafna zokkor li taqta ħafna junk, diġà naturalment ħajħalli differenza f'żaqqek, fil-hips, fil-waist, fil-koxox, eċetera, eċetera. Però healthy eating u li nieklu b'tali mod illi huwa tajjeb biżejjed għal fat loss huma żewġ kunċetti differenti x'qed nipprova ngħid. Ġifieri anke li kelli huwa healthy fih il-kaloriji. Mela jien ma nistax ngħid pereżempju ħanieħu frott kemm niflaħ, pereżempju għax dak huwa healthy mela mhux se jħaxxinni, jew ma nistax ngħid mela pereżempju jien ara laqgħet nieħu aġin ismar jew ħobs ismar. Mux ħobs abjad jew aġin abjad mela nista' nieħu kemm irrid. Għax kollox fih il-kaloriji, ġifieri l-ilma biss kważi, illi ma fih l-ebda kaloriji. U mhux qed ngħidilkom hekk biex tibżaw mill-kaloriji jew tibżaw mill-ikel, imma il-kunċett huwa dan illi anke l-ikel illi huwa healthy irridu attenti illi nikluh fl-ammonti li għandna bżonn. Għax iż-żejjed inbiddel kif jgħidu bil-Malti, tajjeb ġifieri, u ħajkun hemm naturalment nutritionists illi jistgħu anke jigwidawkom intom fil-porzjonijiet tagħkom kemm għandhom suppost ikunu, u importanti ħafna illi anke tkellmuhom biex turhom l-intenzjoni tagħkom illi intom qed tagħmlu ċertu exercises kemm il-darba qed tagħmluhom eċetera eċetera. Għax minn persuna l-oħra ħajvarja ħafna. Ġifieri jekk ngħid għall-mod tal-kelma jiena nagħmel l-exercises kuljum. Tajjeb, dan il-perjodu. U jkun hemm perjodu ieħor fejn jiena bil-kemm niċċaqlaq jew niċċaqlaq darbtejn fil-ġimgħa. Avolja xorta nibqa' nikol il-healthy food, ikolli bżonn nikol inqas għax qed niċċaqlaq inqas. Dak biex inġibilkom pereżempju bija nnifsi. Aħseb wara kemm se jvarjaw nies illi ngħidu għall-mod tal-kelma minkejja li tnejn huma nisa, waħda pereżempju għandha 25 l-oħra għandha 52. Waħda pereżempju dejjem on the go u l-oħra xogħla bil-qiegħda. Tistgħu timmaġinaw kemm avolja xorta tnejn importanti jiklu healthy food, il-porzjonijiet ħajvarjaw. Jena ħallikom ħamur nara l-Malta kontra l-Ingliżi, tajjeb, u neġgħu niltaqgħu għada.